Richard Kakea Caruana, l-istrateġista tal-Partit Nazzjonalista, kien imġiel jirreżenja mill-kariga ta' ambaxxatura l-Unjoni Ewropea wara li ġie sfiduċjat mill-Parlament Malti f'Ġunju li għadda. Badana kollu kif sar magħruf din il-ġimgħa fil-Parlament il-Prim Ministru Lorenz Gonzi mhux biss talbu biex isir konsulent personali tiegħu fuq bażi part-time dwar oqsma relatati mal-Unjoni Ewropea, iżda wkoll approva li jibqa' jżomm it-titlu ta' ambaxxatur. Kif sqar l-istess Richard Kakea Caruana, meta iktar kmieni din is-sena tella jixed quddiem il-Kumitat Parlamentari għall-Affarijiet Barranin huwa kien l-unika ambaxxatur li kien jattendi għal laqgħat tal-Gabinett. U minkejja li ġie sfiduċjat mill-Parlament l-istess Kakea Caruana xorta se jibqa' jkun preżenti għal laqgħat tal-Gabinett. Mistoqsi minn One News kelliemi għall-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li Kakea Caruana se jibqa' jkun mitlub jattendi għal laqgħat tal-Gabinett meta l-Prim Ministru jidhirlu li l-kontribut tiegħu ikun meħtieġ fid-dawl tal-materji li jkunu se jiġu diskussa. Richard Kakea Caruana illu jattendi għal laqgħat tal-Gabinett tal dawn l-aħħar 21 sena. Fis-sigħat li għaddew id-deputat indipendenti Jeffrey Policin Orlando f'kummenti lil One News iddeskriva l-kariga ta' ambaxxatur li żamm Kakea Caruana bħala gazzaża biex l-istess Kakea Caruana ikun jista' jikkonsla. Policin Orlando qal li din hija sitwazzjoni assurda fejn pajjiżna spiċċandu ambaxxatura l-imkien.